Taw risposta ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello Bela jsemilkom jatikom merħba 47 episodju mis-sensiela botta u risposta fejn illum ħankun għad natu ħarsa lejn kampjonati lokali illa natu naqra rawda bħafif ta' xinu jiġri bħalissa f'dawn il-fisċa ta' futbol lokali. Mi fuq il-panel bħassoltu għanna l-mistiden residenti Roberto De Brincat. Roberto, nsellimlek. Sellimlek Antonello, nsellem il-mistednin li għanna u dak kollha qed isegwuna. Wara periodu qasir dan il-programm joġi ritorna ovvjament diskussjoni fuq diversi temi li se jkunu sew illum sew il-ġimgħa d-dieħla ta' min ukoll segwuna, infakrukom li qegħdin f'Xandira live u għaldaqstant min irid jgħaddi xi domandi u xi kummenti l-mistednin tagħna jista' jagħmel dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa fuq il-Facebook Live tagħna. Fuq il-panel il-lejla għandna sissa lil-bookkeeper ta' Hibernians, Jonathan De Bono, u l-coach ta' Marsa Xlok Winston Muscat li nixtieq nirringrazzjata li l-lejla u ġewhom jattendu għal dan il-programm. Iżjed tard mistenni Għamżaw il-kelma mistenni jena għatmana u koll il-team manager ta' Sengli Athletic Clayton Girship xmjaw u koll natu naqra ħarsa lejn il-BOV Challenge kal-kem u koll jienu sew Roberto se nkunu għedin naddu xiftet kummenti sew fuq dan il-kampjonat u eventualment u koll fuq l-MHR League biex nkunu koprejna l-erba kampjonati lokali. Imma qabel ma nibdew se nħalli l-mikrofonu fidejn Roberto għal l-introduzzjoni tiegħu u mbagħad ngħaddu għall klassifika tal-kampjonat Premier minn mbagħad nibdew ndaħlu nara mistednin li għandna llejla fix-xena. Roberto fidejk. Grazzi Antonello, nsellem il kulħadd għal darb'oħra. Kif qed tajjeb inti llum ħanitkellmu fuq il-kampjonati lokali, ovvjament ħanatu ħarsa dettaljata lejn l-andament li għandna fil-BOV Premier League fejn s'issa intlabu 7 logħbiet. Jidher li ħajkun kampjonat interessanti, kampjonat bilanċjat, klassifika fil-preżent turina li għandna żewġ timijiet Floriana u Hamrun Spartans li jinsabu fil-quċċata bi 17 punt. Għandna l-Marsa Xlok li llum għandna l-coach il-Winston hawnhekk mistieden u nsellimlu l-Winston li ovvjament bħalma konna prevedejna qabel beda l-kampjonat nistgħu nqiswhom flimkien ma' Slima Wonders. Is-sorpriża s'issa it-tnejn li huma ż-żewġ timijiet għandhom 13 punt u jinsabu fit-tieni post rispettivament. U mbagħad għandna t-timijiet l-oħra li ovvjament hemm minnhom li s'issa ddiżappuntaw, forsi nitkellmu aktar fid-dettall quddiem timijiet bħal Hibernians u Birkirkara li forsi kien mistenni ħafna iktar minnhom. Kenna l-Valletta li iddeċidew li jibdlu t-tmexxija tat-tim fejn ovvjament bidlu l-coach. U mbagħad għandna n-naħa t'isfel tal-klassifika fejn għandna Santa Lucia u Sirens li fil-preżent jinsabu fl-aħħar post b'żewġ punti. Jiena anke wieħed ħares li l-klassifika jippreferi li l-klassifika jisħat inqasam fi 3 biċċiet. Ħajkonna dawk it-tlieta 4 timijiet li ħajġildu għall-kampjonat, ikonna ammont ta' timijiet oħra li ovvjament ikunu f'nofs il-klassifika u jkunu paxxuti u jkunu l-bot mid-żona ta' relegazzjoni u mbagħad ħajkonna dawk l-4-5 timijiet li sal-aħħar tal-kampjonat ovvjament ikunu jiġġieldu kontra relegazzjoni. Però s'issejder li ħajkun kampjonat interessanti, ovvjament jalla ikonna kampjonat li jagħti sodisfazzjon lil dawk kollha li jsegwu x-xena lokali. Fatt ukoll fil-grafika uranikom il-klassifika attwali tal-kampjonat BOV Premier. Xtaqt li forsi
Nibgħu naqraw impressjonijiet mingħand il-mistednin tagħna Winston u Jonathan li għed insellem u nirringrazzja tal-li lejla naqdu magħna naraw il-klassifika kif hija bħalissa. Winston, tista' tibda inti u mbagħad nisimgħu minn Jonathan jekk jogħġbok? L-ewwel qed insellmilkom u nsellem il-meqed jarana wkoll. Forsi għal dak li qal il-ħabib tagħna Roberto għamel reżumé tajjeb, però forsi punt li ma tantx bilt miegħu huwa li ma naħsibx li matul il-kampjonat ħajkun hemm timijiet li ħajkunu xxamplati f'nofs il-klassifika. Ma ninsewx illi dal-kampjonat jistgħu jaqgħu 4 timijiet, ġifieri ħajkun hemm kompetizzjoni. U naħseb ukoll li għalkemm forsi it-timijiet bħal sajrin Santa Lucia nqataw daqsxejn, xorta nemmen li dawn forsi brebħa fil-partiti li ġejjin jidħlu ġo kulħadd jerġgħux. Jekk tħares lejna t-tim li qed it-tielet post bi 13-il punt u t-tim li qiegħed fit-12-il post għandu 8 punti kull m'hemm differenza ta' 5 punti. Ġifieri naħseb vera jkun kampjonat jibes, però t-timijiet kollha preparati, ma tantx hemm xi differenza kbira ta' forsi l-Ħamrun u l-Furjana wkoll. Naħseb illi iktar indikazzjoni forsi jkollna wara dawn l-erba' logħbiet li ġejjin qabel il-waqfa tal-miliet. Naħseb jien. Ma nafx Robert xa tirrispondi forsi. Fimni, kulħadd għandu tal-opinjoni tiegħu, ovvjament Winston huwa aktar intis minni, ġifieri li coach fl livell għal diversi snin, jiena nirrispetta l-opinjoni tiegħu u kif nirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd, però dik hija x'qed nipprevedi jien, ovvjament kapaċi ma jiġrix hekk, jiġifieri wieħed jistenna u naraw x'jista' jiġri. Jonathan, l-ewwel kummenti tiegħek jekk jogħġbok? L-ewwel nies insellmilkom u grazzi tal-istedina tagħkom. Kif wieħed jista' jara naħseb s'issa kien kampjonat kumbattut, kampjonat bilanċjat fejn naħseb jiena it-timijiet anke dawk li qegħdin fin-naħa tal-klassifika t'isfel tal-klassifika taw logħba lil kulħadd. Nemmen li l-fatt li 4 timijiet ħajaqgħu naħseb jiena iktar ma jgħaddi żmien fil-kampjonat iktar ħajkun hemm logħb bilanċjat, jiġifieri. Però jawgura ġifieri għal-futur sabiħ fil-kampjonat. Kif qed naraw dan l-aħħar snin, sena wara sena, il-livell tal-kampjonat naħseb fl-opinjoni tiegħi dejjem qed jogħla fil-livell tiegħu ġifieri naħseb ħajbqa' sejjer b'dan ir-ritmu. Jiena jekk forsi nista' ngħid tiegħi fil-fatt kont din is-sena kelli l-opportunità nara diversi logħbiet u personalment tim li ħalla impressjoni tajba miegħi kien appuntu Marsa Xlok Winston illi kelli l-opportunità nara diversi logħbiet tagħkom u għall-inqas ħalletu impressjoni tajba għallok li rejtu anki f'ċertu konfronti qed tiġini f'rasi bħalissa l-konfront kontra Slima Wanderers li nixxilkom ukoll tirfu lejn l-aħħar. Stennejtu li ħajja jkollkom bidu daqshekk tajjeb, però. Ara, onestament, naħseb illi fis-sajf dimna bil-aqal ħafna flimkien mal-President u team manager Peter Aġus. Għamilna l-akkwisti li ħsibna li jitlu eżatt fil-filosofija tiegħi, dak li naħseb jien li hu tajjeb għall-futbol Malti. U l-indikazzjonijiet fil-logħbiet tal-pre-season deru li ħajkonna tim kompetittiv. Però ma jfisser xejn anqas għax inti orret kellna turnament tal-Mosta li rbaħnieh, ma lajniex gowl 4 logħbiet. Rbaħna l-4 logħbiet li labna, kellna friendlies mal-Pjeta wkoll rbaħnieh tlifna logħba waħda mal-Florjana. Però il-friendlies mod u l-lik mod ieħor, jiġifieri onestament forsi jekk inħarsu l-klassifika kien hemm logħbiet
illi konna qed nistennew li ħanerbħuhom u ma rbaħnihomx. U forsi kien hemm logħbiet oħra li għalina kienu aktar diffiċli bħalma semmejt inti l-logħba ta' Sliema u anke l-aħħar logħba ta' Birkirkara u rnexxinna nieħdu l-punti massimi. Jiġifieri kif għadt l-ewwel it-timijiet tant huma viċin illi dak it-tim li jieħu l-mumenti jista' jerbaħ il-logħba. Jiġifieri da jkollok 3 azzjonijiet l-lasta tiskur jew wieħed minnhom jew tnejn u terbaħ il-logħba kif ġara l-aħħar logħba ħana ma' Birkirkara. Kien hemm logħbiet oħra fejn kellna ħafna possess, ħafna azzjonijiet, ma konniex preċiżi, it-timijiet l-oħra fil-mument tagħhom ikkastigawna u tlifna l-partita, jiġifieri. Però naħseb illi sissa għall-logħbiet li labna għax inkunu kuntenti, sodisfatti, però xorta fadal ħafna xogħol isir. Dil-wafqa nitnaw wkoll biex nindirizzaw xi affarijiet illi ma konniex kontenti bihom, qed naħdmu fuqhom ukoll. Però naħseb illi issa dawn l-erba' logħbiet li ġejjin ħajtuna iktar indikazzjoni fejn it-tim ta' Marsa Xlokk jista' jwassal. Kif għadt l-ewwel aħna vera din it-tielet post imma inħarsu l-fuq imma l-isfel nħarsu wkoll għax it-timijiet ta' taħtna pereżempju hemm Hibernians, Balzan, Birkirkara, xar punti, 9 punti, ġifieri dak kull m'hemm. Titlef logħba waħda jerbħu logħba huma u jilħuk jiġu fik jerġgħu. Jiġifieri għadu kmieni wisq. Infatti naqbel miegħek il-fatt li bħalissa tista' tgħid għadda biss terz minn dan il-kampjonat u żgur forsi li għad fadal ħafna logħbiet jintlabu. Jonathan, minna ħatijek, għanibda domanda ftit personali. Ti għamil titta żmien ukoll ma' Hibernians madwar sentejn ilu, differenzajt bejn it-tim ta' Hibernians dak iż-żmien u dak attwali. Fimni, jiena bażikament kont meta kont l-ewwel darba ma' Hibernians kont għamilt perjodu qasir fil-kompetizzjonijiet Ewropej. Però dak iż-żmien ovvjament Hibernians kienu taħt coach differenti. Meta kont ovvjament mort mat-tim ta' Hibernians kont induna li t-tim kien ilu numru ta' snin flimkien fejn kienu bażikament kien hemm nukleju ta' players li kienu ilhom jimxu mal-istess filosofija ta' futbol għal diversi ta' snin, ġifieri ċertu movimenti, ċertu lob ta' futbol kienu automatiku għalihom. Dis-sena ovvjament hemm coach ġdid, hemm players ġodda, saru ovvjament trasferimenti ġodda, ġifieri players Maltin ġodda, barranin ġodda, ġifieri coach ġdid bil-filosofija tiegħu. Ġifieri naturali li għal-tim ħanadu hekk pjuttost ġdid bl-istaff ukoll li jieħu l-ħin tiegħu biex jadatta għall-filosofija li jkun irid jilgħab tifhimni ġifieri. Minkejja kollox Hibernians kellhom bidu fil-fema tiegħi ħażin. Fil-fatt 4 logħbiet li ma skurjawx, x'taħseb li kienu raġunijiet wara l-bidu diżappuntanti li kellkom sissa. Ma rridux ninsew ukoll li tliftu konfronti diretti wkoll kontra Florian u Birkirkara. Vera li għadu bidu ma forsi wieħed stenna naqra iżjed. Ifhimni ħanajlek, kif fil-fatt spjegajlek, l-inkwiet ikun jekk inti ma tikkreax, meta ma tikkreax, hemmhekk tinkwieta, tifhimni meta ma jikkreax, hemmhekk inti tibda tinkwieta, però jekk tikkrea u mhux tikkonverti il-futbol li tagħmel, il-kreazzjoni li tagħmel fil-futbol għal goals, dik hija xi ħaġa jista' jkun diversi fatturi, jista' jkun fattur ta' forma, fattur forsi ta' sharpness, fattur forsi għax il-bidu għadu bidu tal-kampjonat. Ġifieri wieħed irid jara tul il-kampjonat li ovvjament l-andament tul il-kampjonat il-qudiem kif ħajadatta t-tim, però f'sitwazzjonijiet bħal dawn m'hemmx xejn li tagħmel li wieħed ixammar il-kmiem u jkompli jaħdem, tifhimni, ġifieri hija sitwazzjonijiet fejn kull tim nemmen jiena li fil-kampjonat irid jgħaddi mill-ups and downs tiegħu,
Ġifieri timijiet li bħalissa għandhom il-forma, ovvjament ħajasal f'żmien fejn isibu perjodu ta' żmien li ħajfaċċjaw ċertu challenges u timijiet li forsi bħalissa mhux għaddejjin daqsdan tajjeb jista' jasal iż-żmien fejn jisibu l-forma tagħhom u ovvjament jirkupraw dawk il-punti li jkunu tilfu. Roberto, forsi għandek xi kummenti, xi domandi qabel għal dal-ewwel round ta' Jina, l-unika kumment forsi li għal-ġurnata nissa ma naqbilx miegħu meta tgħid li għax toħloq l-azzjonijiet u ma tikkonvertix m'għandekx għalfejn tinkwita. Tinkwita xorta. Għax ovvjament inti il-produttività tiegħek hija li toħloq u tiskurja. Jekk iktar ma toħloq ċansijiet u m'intix tiskurja għandek xi ħaġa ħażina xorta. Fimni Roberto, ngħidlek hija kwestjoni fejn inti fejn kif għatlek, meta jkollok coach ġdid bil-filosofija tiegħu, bil-stil ta' futbol ġdid, li huwa ġdid stil ta' futbol forsi issa tagli isma tagli il-coach li għandna attwalment kien diġà mat-tim tal-ħibs, for ovvjament kien datna nitkellmu numru ta' snin ilu. Ovvjament il-players għalihom ċertu players li huwa stil ta' futbol ġdid, tifhimni, allura biex wieħed jadatta dan l-istil ta' futbol. Wieħed irid iżmien, irid il-prattika, jiġifieri irid il-paċenzja, però meta inti tibda tajt tisma' ċertu affarijiet qed jirnexxu fil-pitch u forsi mhux ikun hemm dak il-conversion rate mixtieqa, tajt orrajt mhix l-sitwazzjoni ideali, però mhix fi-triq ġusta ħanajdu hekk. Li toħloq iċ-ċansijiet ta' skur huwa pożittiv, jiġifieri dik ħaneħduha minn dak il-lat, però ovvjament ma jiswew xejn jekk inti ma tikkonvertix. Ġvinti l-importanti fl-axħar mill-axħar ħanejlek kien hemm perjodu forsi Winston jista' jikkoreġini. Meta Guardiola kien mal-Barcellona u kien hemm ħafna diskussjoni kemm effettiva t-tikitaka l-ball possession, anke tmur tagħmel kors ta' qali jgħidulek isma' l-possession importanti ħafna, però mbagħad kellna coach bħal Mourinho li rebaħ iċ-Champions League bil-counter attack. Jiġifieri huma filosofiji differenti, ovvjament wieħed jaddatta skont il-players li jkollu. Jiena dejjem inħobb insemmi l-Allegri, għax jiena nżomma l-Juventus u sfortunatament Allegri kollu players dejjem l-istess tattika juża, ġifieri l-Cortomuso, dal-famuż Cortomuso. Però jiena naħseb li l-ħibs tkun effettiva, Roberto, sa x'inhuwa? tkun effettiva. Le, tkun effettiva jien nemmen li t-tattika hija effettiva għandi short term, ġifieri ma insomma, issa naraw forsi nkun żbaljat, jalla nkun żbaljat, jalla nirbħu l-ligi ġifieri, x'jiena ma nixtieqx nara xi ħadd jirbaħ il-ligi, ma insomma. Ħalli ma niddevjawx mill-argument illum. Ħalli ma niddevjawx mill-argument, però biex inkompli ma l-ġurnata jiena nemmen li l-ħajbenis għandhom potenzjal anke fl-attakk u naħseb li by time forsi il-problema li għandhom fil-conversion rate tagħhom ovvjament jindirizzawa u jsolvuha u ovvjament ikunu wieħed mit-timijiet ta' fuq. Tajjeb, mela semmaw l-ewwel waqfa ta' riklami jibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ikompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tini parti tal-programm Botta u Risposta fejn illum qegħdin niddiskutu il-kampjonati lokali ewlenin. Apparti minn hekk ukoll aġġornament fuq turnament li fuq il-paġna tagħna tal-Kamra Sportiva qegħdin inkopru b'mod estensiv matul din il-ġimgħa li huwa il-Grand Slam tad-darts bħalissa maddejja il-ħames logħba mill-tieni round u is-sorpriża Amerikana Stowbans jidher li ser tkompli taħsad il għaliex bħalissa qiegħed wara li elimina l-seed numru 2 Peter Wright issa qiegħed jeleb lir-rebbiq tal-UK Open Andrew Gilding bl-iskor ta' 9-4. Matul dan il-programm ukoll ser inkomplu nżommukom aġġornati x'inhu jiġri fuq il-Grand Slam ta' darts ukoll bħalma qegħdin nagħmlu matul din il-ġimgħa fuq il-Facebook page ta' infakkarkom ukoll min jixtieq isaqsi xi domanda lil Roberto, lil Winston jew lil Jonathan jista' jagħmel dan billi jidħol fuq il-sezzjoni tal-kummenti li għandna apposta u jgħid tiegħu hemmhekk u jistaqsi domandi li hemm bżonn. Mela, natu ħaniftħu naqra tieqa qasira fuq il-POV Challenge li kissa jiena u Roberto qabel ma nerġgħu nkomplu mal-mistiedna tagħna. Natu naqra ħarsu wkoll lejn il-klassifika Zappa St. Patrick 16, Marsa 15, li Atletiku Melita 14, Pjata Hotspurs, Pura United u Zurich 12, Swiq United 11, Luqa St. Andrews u Sengil Athletic 9, Tarxin Rainbow 7, Zejtun Corinthians 6, Zebu Rangers 5, St. Andrews 4, Attart 4, Msida St. Joseph 3. U Roberto, forsi Zabba St. Patrick's tennejni se jkunu fil-naħta fuq tal-klassifika, biss għadna nibdew ukoll u anki hawnhekk jidher li hemm diversi timijiet li qegħdin viċina ħafna bl-ewwel għan ikun li jidħlu mal-ewwel sitta. Kif it-Turina klassifika wkoll huwa kampjonat interessanti, ġifieri hemm ammont ta' timijiet li jidher li ħajċċelenġjaw għal promozzjoni, semmejt il-Ħassabbar inti, hemm il-Marsa, il-Melita li fil-bidu tal-istaġun iddikjaraw pubblikament mhux biss li jridu l-promozzjoni ma jridu jidħlu l-kampjonat, però ovvjament fl-ewwel test serju li kellhom sofrew telfa kontra Zabbar St. Patrick. F'gura tal-ħabib tiegħi Silvan Gawċi huma klabb organizzat u kollhom players interessanti, speċjalment il-barranin. Jiġifieri hemm taħlita tat-timijiet. Jidher li ħajkonna bej 6-7 timijiet li jiċċelenġew ovvjament tal-ewwel 6 postijiet. Mbagħad it-timijiet l-oħra ovvjament kollhom x'jaqsmu ma' naħa isfel tal-klassifika. Ovvjament s'issa jidher li Msida Attart u mod sorprendenti St. Andrews
qed isibuha ftit diffiċli f'dan il-bidu tal-kampjonat meta qed jokkupaw l-aħħar pożizzjonijiet fil-klassifika. U jiena se nsemmilek tim ieħor li fil-fema tiegħi forsi kien hemm ħafna mistenni minnu din is-sena iżda li titsa qiegħed ukoll ibati biex isib il-forma f'dan il-kampjonat qed nirreferi għal Tarxin Rainbows illi kienu mistennija jkunu mat-timijiet ta' fuq iżda kull ma qatt għandhom kif ukoll qed turina l-klassifika 7 punti biss. Jien meta niftakru dal-kampjonat kien jissej ovvjament l-ewwel diviżjoni dejjem kien ikun kampjonat bilanċjat u t-timijiet kienu kważi kollha jkunu ġo xulxin, jiġifieri mhux l-ewwel darba li fil-li tim qiegħed fl-ewwel 3 pożizzjonijiet u mbagħad telfa fil-logħba ta' wara jispiċċa ruħu lejn naħa t'isfel tal-klassifika. Ġifieri dejjem kien hemm tendenza f'dal-kampjonat li l-klassifika tkun waħda qasira u waħda bilanċjata. Din is-sena jidher li hija l-istess, għalkemm ovvjament hemm iktar timijiet milli kien ikun hemm is-soltu jieħdu sem. U Tarxin kif konna tkellimna xi xarejn ilu kien mistenni ferm aktar minnhom, però ovvjament għadna bidu forsi anke l-preparazzjoni tat-tim ma tkunx għadha ppikjat, il-players ma jkunux għadhom laħqu l-forma ideali tagħhom, u ovvjament qed fidal ħafna logħbiet jintlabu u ma nistgħux naslu għal konklużjoni u naqtaw il-Tarxin Rainbows barra mit-taqtija l-ewwel 6 postijiet. Eżattament. Mela, lura għal mistednin tagħna Jonathan u Winston. Mit-timijiet li labtu kontrihom sissa, min ħalla l-aktar impressjoni tajba magħkom. Jonathan, tibdint? Trid tixel il-mikrofonu però. Qed tismani Antonello? Iva, Jonathan. Mit-timiet li labna magħhom tista' naħseb l-iktar li impressjonawni kienu t-tim tal-Furjana, ovvjament. Kif fil-fatt wieħed qed jara qed jagħmlu xogħol verament tajjeb. Naħseb li fiżikament qegħdin preparati tajjeb ħafna u naħseb dan il-fattur qed jagħti effett pożittiv fil-lob tagħhom fejn l-ammont naħseb ta' ġiri kemm fil-fażi offensiva u kemm fil-fażi difensiva li qed jagħmlu qed irendi riżultati. Għansa dik doman fuq Florjana, kell-fat li intom nabtu maħħum issa Winston għadhom le Jonathan. Fatt li fuq il-bank għandhom persuna tal-kalibru ta' Mauro Ġerman Camoranesi li wkoll rebaħ tazza tad-dinja mal-Italja. Kemm taħseb li qed tagħmel effett fit-tim minn dak li rajt inti? Fimni, naturalment, meta jkollok coach dak il-profil, il-players automatikament jiġu motivati, però mhux għax ma jkollux l-effett, però coaches lokali f'Malta huma wkoll ovvjament coaches bravissimi wkoll fil-kampjonat Malti, ġifieri għalkemm. Eżempju minnhom huwa proprju Winston li għandna llejla hawnhekk. Għalkemm wieħed jista' jaffettwa b'dak il-mod, mhuwiex il-każ li jisma' plejer jgħidlek isma' x'għandi dak il-coach ħajati extra input lit-tim, għax ovvjament plejer motivat jagħmilha f'kwalinkwe sitwazzjoni, però nemmen jiena li fatt importanti fit-tim tal-Furjana huwa l-iskwadra twila li t-tim tal-Furjana għandu. Fej anka tara speċjalment il-forward line hemm diversi options ta' mhux player 2 jew 3 imma naħseb 6 players li jidħol min jidħol jilab min jilab ikunu irendu ovvjament għat-tim tal-Furjana u din tagħti lok lil coach wara kollox li jagħmel ir-rotations li kollu bżonn speċjalment fejn f'dan il-kampjonat bħalissa qed ikollna waqfa ta' 3 ġimgħat u mbagħad nilagħbu 3 logħbiet f'temp ta'
10 ijiem. Allura, meta wieħed ikollu skwadra twila din hija ta' vantaġġ fuq skwadri oħrajn. Winston, mill-fema tiegħek, min ħallek l-aktar impressjoni mit-timijiet li labtu kontrihom s'issa? Issa l-iktar tim illi ħassejtu li kien jibes, apparti iż-żewġ telfit li kellna li l-ewwel kif spjega tajjeb Roberto fuq il-possess u mhux possess, fiż-żewġ logħbiet li tlifna aħna kellna 66% u 68% possess kemm mal-belt kif ukoll mal-Mosta ma tlifna u l-aħħar logħba kellna 40% possess urbana, ġifieri għal punt li qal Roberto naqbel miegħu. Naħseb l-iktar tim li kien jibes ma li vera ħassejna li kienet partita jibsa kien tim ta' Sliema. Tim organizzat, tim aggressiv, tim li jaf xi rid jagħmel ukoll. U hemmhekk jien ħassejt li kellna l-ewwel test jibes ħafna li ħriġna minnu tajjeb ġibna riżultat, però kienet logħba bilanċjeta ħafna, ġifieri kieku riżultat spiċċa fedrota xejn b'xejn jew wieħed ma kienu jisirqu xejn. Naħseb illi huma l-iktar tim illi ħassejt illi għandhom ċertu organizzazzjoni fil-pitch tattikament preparati, mhux għax timijiet oħra le, ma naħseb ukoll illi dik il-logħba kemm jien u kemm il-coach ta' Sliema sorprendejna xulxin ukoll għax biddilna xi ftit is-sistema wkoll il-players ukoll. Però kienet logħba tattika ħafna. Fid-dawl ta' situazzjoni ta' klassifika kif inhi, il-fatt li issa ntlabu diġà terz minn kampjonat, taħsbu li l-affari ser tkun bej Hamrun Spartans u Florjana jew temnu li hemm timijiet oħra jistgħu jidħlu fil-predu. Forsi tkun intom is-sorpriża Winston, ħanibda bik issa. Jalla, ifimna ħanajdlek jiena ma tistax tgħid kif qedtlek l-ewwel. It-timijiet ma tistax tgħid min jerbaħhom in-Naxxar pereżempju huwa s-sorpriża tal-kampjonat bħalissa naħseb jien huma l-iktar tim illi sorprenda. Kulħadd wara l-ewwel logħba li labna magħhom aħna rbaħnilhom 5-1. Naxxar m'għandhom xejn, Naxxar ħajaqgħu rieħ għandhom 9 punti. Fil-fatt taqbel miegħek għaliex jiena kont preżenti dik il-logħba fil-fatt ħriġt minn hemm ngħid Naxxar se jbatu. Spiċċaw ukoll kisbu punti kontra Hibernians fuq l-oħrajn u mod konvinċenti Santa Lucia żammew l-istess Florjana wkoll ta' min nisemmi. Eżatt. Jiġifieri naħseb għadu daqsxejn kmieni illi wieħed jibda jara min jista' jerbaħ il-kampjonat jew kif ħadd tkun it-tiġrija, però naħseb it-tim tal-Ħamrun li aħna imissna nalagħbu magħhom fil-25 ta' Novembru l-ewwel logħba li jmissna meta nerġgħu nitlu lura. U naħseb fit-tielet parti. Mela ħanaqbiża. Il-Furjan huwa tim ukoll tajjeb, però il-fatt illi għax dar il-kampjonat ħadd ma jrid jaqa', kulħadd irid jidħol fl-Ewropa, kulħadd irid jirbaħ it-trofi. Forsi hemm timijiet li jridu jiġġieldu għalik bħal Furjana u bħal Ħamrun li ovvjament it-targets tagħhom ma li jerbħu l-kampjonat. Timijiet bħalna aħna nixtiequ nerbħu l-kampjonat, nixtiequ nikkwalifikaw għall-Ewropa, ma xorta għandna ċertu limitazzjonijiet. Għandna tim inħossu li huwa modest, ħdibna bil-għaqal, imma lesti aħna dil-filosofija li għandna fit-tim, li kull logħba li ninżlu biex nerbħu mhux biex ma nitilfux. Illi anke jekk ħanabu mal-Ħamrun, ħan nirrispettaw ma huma champions imma ħaninżlu biex nerbħu. Kif wara kollox għandu jtufux. Ġota, kif qed tara l-ġdida tal-kampjonat? Ovvjament, bħalissa il-Furjana u l-Ħamrun li din fl-ewwel it-tieni post tal-klassifika, però nemmen issa ovvjament naħseb jiena sa suq ta' trasferimenti fadal jekk missejjer żball l-erba' logħbiet xi jintlabu iktar, jiġifieri timijiet dejjem jistgħu jagħmlu l-adjustments li jkun hemm bżonn fis-suq ta' Jannar, ovvjament għalkemm tkun limitat x'tista' tagħmel bħala adjustments imma xorta jekk inti jirnexxielek tazzekka mill-players ġusti u forsi tkabbar naqra l-iskwadra inti naħseb jiena hemm ċertu timijiet li jistgħu jkunu jarġgħu jagħtu push għan-naħa ta' fuq tal-klassifika
Ovvjament, timijiet li bħalissa sorprendew bħal huma in-Naxxar Lions jistgħu wkoll jagħmlu l-adjustments tagħhom u dawn jekk ovvjament ikomplu għaddejjin bil-forma tagħhom jistgħu jsibu ruħhom ukoll fl-ewwel 6 postijiet tal-klassifika. U punti ieħor li wieħed irid isemmi dawk it-timijiet li forsi qegħdin lejn l-aħħar t'isfel tas-klassifika dawn ħajamlu kollox, ħajamlu minn kollox biex ovvjament jissalvagwardjaw posthom fil-kampjonat. Ġifieri jiena naħseb għadu kmieni wisq, ovvjament il-Ħamrun ma' champions renjanti, jiġifieri għandhom dik xi ħaġa ekstra fejn qed jiddefendu t-titlu, ġifieri dejjem ovvjament huma the team to beat, però nemmen li hemm 3 timijiet oħra li jistgħu jagħtuhom challenge sal-aħħar tal-kampjonat. Inservu wkoll il-Melchior Mikallef illi hawnhekk batlek kompliment Jonathan fejn qed jgħidlek wieħed mill-aqwa business lokali mhux dejjem apprezzat. Ma forsi tixtieq tirrispondi Jonathan. Nixtieq nirringrazzjah tal-kumment tiegħu. Ovvjament napprezza kummenti bħal dawn il-supporters lokali. Roberto, kummenti finali qabel ma mmorru t-tieni parti għat-tieni blok ta' reklami. Hekk jogħġbok fuq li ddiskutejna. Naħseb li diskutejna ħafna affarijiet, ġifieri missejna ovvjament il-klassifika, t-timijiet li sorprendew, t-timijiet li forsi ddiżappuntaw s'issa. Però għadu kmieni, ġifieri għadhom intlabu 7 logħbiet, għatfadal jintlabu ħafna logħbiet. Ovvjament hemm ħafna fatturi li kapaċi jbidlu l-andament tal-istaġun ta' kull klabb u wieħed ma jista' jipprevedi ċertu fatturi minn dawn li qed nagħmel referenza għalihom bħal injuries u sospensjonijiet. Però naħseb kollox ma kollox li dawn l-ewwel 7 logħbiet taw indikazzjoni ta' li huma l-iktar timijiet ovvjament b'saħħithom li hemm fil-kampjonat u forsi li ma huma t-timijiet l-iktar dgħajfa li eventwalment ħajġieldu kontra r-relegazzjoni. Sewwa wisq immorru għal tieni waqfa ta' reklami għamana li daw deħlin xi messaġġi wkoll fadlilna ħafna x'niddiskutu l-MHR League, il-logħbiet li jmiss, insomma hemm diversi raġunijiet għalfejn ittuna 3 minuti ċans kemm nieħdu bel-ilma u nerġgħu nidħlu lura magħkom għat-tielet parti tal-programm. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla flimkien mal-mistieden residenti Roberto De Brincat, mal-gowler ta' Hibs Jonathan De Bono u ma' Winston Muscat, il-coach ta' Marsa Xlok, qegħdin niddiskutu il-natu aħarsu kollejn il-kampjonati lokali illi għandna wkoll għaddejjin situazzjoni kif bħalissa, situazzjoni illi ġewwa Wolverhampton fil-Grand Slam tad-darts rat li l-Stowpants javvanza l-kwarti tal-finali wara li elimina lil Landon Gilding 10-5. Bħalissa bdiet il-logħba bejn Danny Noppert u Stephen Bunting il-lejla hawnhekk id-darts qegħdin fit-tieni jitlabu l-aħħar 4 logħbiet tat-tieni round tal-Grand Slam. Grand Slam illi wkoll qegħdin naġġornawkom b'mod kostanti fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' Facebook fejn ta' kuljum qed intukom l-aħħar aġġornamenti, riżultati u kummenti fuq dak li qiegħed jiġri appuntu ġewwa Wolverhampton. Jonathan, baqgħu deħlin iżjed kummenti fir-rigward tiegħek. L-ewwel nett Clomar Brincat li qal li selli li għall-ex kollega tax-xogħol Jonathan De Bono, sellu wkoll għal Clomar li huwa wieħed mill-segwaċi regolari tagħna. U allora Brady Butreja li huwa wieħed ħansejħulu hekk mill-assistenti tal-produzzjoni għalilna wkoll li Jonathan baqa' konsistenti minkejja l-età li għandu. Hawnhekk taf botta ma nafx forsi sew Jonathan u sew jista' Winston ukoll irid iwieġeb għax naflu wkoll. U parti ta' Manchester United nista' nikkonsidraw lil Jonathan minn flok Onana. Għalibda bik Jonathan, u batina għalli forsi twila minn Clomar Brady. Jid bitsemu kol. Sorry, Antonello? Forsi t-tajt xaħġa l-Clomar Brady għawnek li. Selli għal-Clomar u għal-Brady t-nej li huma. Ovvjament, u maħbib tijaj. U nirringrazzjahom tal-kummenti tagħhom. Affarijiet li tapprezzahom. Mela, dik il-konsiderazzjoni flok Onana. Fimni ħanajlek, ovvjament din il-isa furja li kien fuq Onana għad tiġi żmien fejn fl-opinjoni tiegħi għad tgħaddiex ovvjament da kull gowler tal-klabb bħalma huwa Manchester United dejjem ħajkollu l-lenti fuqu. Onana huwa gowler ta' ċertu fl-opinjoni tiegħi ta' ċertu kwalità, huwa gowler differenti totalment milli jkunu mdorrin bih ovvjament il-klabb tal-Manchester United bħal De Gea. It-tnejn huma gowlers fl-opinjoni tiegħi tal-livell li tajbin, però kif dejjem ngħid kemm f'dak il-livell u kemm anke fil-livell forsi lokali, kull gowler anka kif kull player għandu stil differenti x'jista' joffri lejn it-tim tiegħu tifhimni. Ġifieri forsi da wieħed irid jagħmel jadatta ovvjament għat-tip ta' futbol, però kull gowler ħajoffri xi ħaġa differenti lit-tim tiegħu. Issa ovvjament sta ovvjament għalih u għal coaches li ovvjament jaraw li dak li qed joffri huwa ovvjament dak li wieħed jixtieq. Però fl-opinjoni tiegħi jien naħseb li eventwalment Onana tistabbilixxi ruħu u jagħmel numru ta' snin bħala gowler ewlieni tal-United. Forsi ta' Robert Winston, ġieli kelkom lil Jonathan fit-tim tagħkom ġieli kkoċċejtuh? Jiena li qatt ma kkoċċejtu Jonathan. Jena kkoċċajtu sena mas-Sirens. Jonathan huwa goalkeeper dedikat ħafna, ġifieri huwa persuna li se tkellem jew ukoll mhux biss bħala plejer fil-ground imma plejer li jinkwita ħafna t-tim ukoll, biex titkellem miegħu. Forsi li komparajtu ma' Onana, Jonathan għandu talent li huwa shot stopper tajjeb ħafna fis-season li kien magħna kien l-aħjar goalkeeper tal-kampjonat ukoll, kulħadd kien jgħid kif mhux jiġi magħżul mat-tim nazzjonali wkoll.
Forsi l-United ħadu l-onana l-fatt li Dageja ma kellu season tajjeb u rridu goalkeeper li jkun iktar tajjeb saqajh fil-distribution. Naħseb dik kienet id-deċiżjoni ta' klab ta' Manchester United. Naħseb li bħala goalkeeper Dageja jekk ikun on form iktar konsistenti hija ħasra li għadu bla klab. Dik hija ħasra li tlifna wet jiena lija wet mill-aħjar goalkeepers li għaw fl-Europa, li kienu fl-Europa. Fil-fatt ukoll ta' min ifakkar li l-ġimgħa d-dieħla l-programm botta u risposta tal-ġimgħa d-dieħla se nidħlu fid-dettall fuq il-kriżi tal-Manchester United ukoll ser ikollna suppost ser ikollna l-wieħed mill-YouTubers tagħna l-Oliver Xikluna fejn se niddiskutu appuntu x'inhu jiġi bħalissa fil-kamp ta' Manchester United kif ukoll nkunu qegħdin niddiskutu l-logħba Manchester City Liverpool dak il-ġimgħa deħna programm fuq il-futbol Ingliż. Biss qed insemmu l-Ingilterra Manchester United missejna ftit it-tim nazzjonali għada Ingilterra Malta. Maħniex qed nistennew. Ovvjament jalla jsir xi miraklu, imma għandna nistennew minn din is-sfida ħanu round minn il-panel. Roberto bidinti. Fimni, jalla jkonna riżultat pozittiv, però onestament ġifiri u rispett lej kulħadd, però mindu temm il-kariga tiegħu Davis Manġa se fit-tim Malti għamel passi ta' ġigant lura. Jiddispjaċini ngħid hekk, però naħseb li Marcolini mhuwiex tal-istess livell ta' Manġa. U dan qed jirrifletti kemm fil-logħob li qed juri t-tim anke fl-attitudni tiegħu u anke fir-riżultati. Ovvjament għadha hija logħba diffiċli ħafna, kollha kemm aħna konxi tal-qawwa li għandu t-tim Ingliż li sena wara sena ovvjament qed iżid fil-livell tiegħu. Jalla ovvjament il-plejers Maltin jagħtu wirja pożittiva, jollu isem pajjiżna il fuq, ovvjament fi stadium daqshekk partikolari u kontra tim li ovvjament għandu ħafna segwaċi għaw Malta, però naħseb ħatkun logħba diffiċli ħafna. Kummenti tagħkom Jonathan Winston fuq il-logħba tagħna? Mhux naħseb tkun logħba diffiċli żgur. Ma nistgħux nistennew mirakli janqas kulħadd jaf il-limitazzjonijiet tagħna. U jien waħda mill-affarijiet li tweġġani li hawn nies li huma lesti biex jikkritikaw. Il-futbol Malti għandu limitazzjonijiet, anke fejn nittrenjaw hemm il-limitazzjonijiet. Taħseb wara, ħsib tħares l-Ingilterra l-aqwa kampjonat fl-Ewropa, players ta' klassi mondjali, kull tim li jmur jilgħab ġew Wembley. Kważi llum kulħadd jistenna li ħajitlef. Ġifieri ma nistennewx illi xi ħaġa jista' jkollna coach u minnu, mhux ħansemmi coaches li kienu qabel magħna jew li coaches hemm issa fit-tim nazzjonali, irridu nkunu realistiċi. Aħna dak li aħna forsi meta għamilna prestazzjonijiet tajbin fil-lobby tal-Small Nations bdejna naraw forsi daqsxejn kbir ukoll għax wasalna hemm. Aħna għandna limitazzjonijiet tagħna u rridu naċċettawhom. Aħna x-xelta tagħna biex nażlu l-plejers mit-tim nazzjonali hija żgħira ħafna. Jiġifieri wiss iktar u iktar b'dan l-infass li qed inġibu bil-plejers barranin, il-bibien qed jingħalqu iktar għall-plejers Maltin, irridu naċċettawha, dik xi ħaġa li xtaqgħu għall-clubs u naħseb fuq livell ta' clubs tagħmel sens għax il-clubs illum jien ma nieħu xejn bi kbir il-club imur jikkwalifika fl-Ewropa fil-kompetizzjoni Ewropej u jgħaddi round jew tnejn illum saret xi ħaġa normali għalina xi ngħaddejjin minnha 3 snin jew 4 snin. Qed ikun il-gruppi. Eżatt. Imma t-tim nazzjonali hija drobek għax il-coach nazzjonali jkun min ikun. Ix-xelta tiegħu hija żgħira ħafna da kulħadd illum jilgħab 3-4 plejers Maltin u jimla bil-barranin għax aħna ma nistgħux niġġudikaw qabel dħalt fil-programm qed nara l-logħba tal-Under 21s. Kemm hemm minnhom jilagħbu regolari fil-Premier tal-plejers. Ħadd tal-Jake Vassallo tal-Mosta u Gianluca Xiberras tal-Mosta wkoll. L-oħra ma jilagħbux. Ftit. U hemm Nikolaj Mikallev on loan plejer tal-Ħamrun qed l-hom għandna x-xahar li jilagħbu. L-oħrajn First Division.
Ġifieri jidħlu biċċiet, Mattia Vazelġi jidħol biċċiet mal-Forjana, pereżempju. Winston, jek nista' ninterrompik. Mela. Inti ovvjament kont parti mis-settur tekniku tal-MFA, ġifieri għandek esperjenza taħdem hemmhekk. Jiena semmejt il-Manġa u semmejt il-Markolini, għax ovvjament huma l-ex coach tat-tim nazzjonali u l-coach attwali. Jiena ma rrid nikkritika l-ħadd, ġifieri kulħadd għandu l-xogħol tiegħu, kulħadd jagħmel dak li jagħmel li fih, però naħseb huwa evidenti id-differenza fil-wirjiet li kellu t-tim nazzjonali bl-istess players ma' Manġa għal wirjiet li qed jagħti issa ma' Markolini. Inti coach, għandek ħafna iktar esperjenza minni, ġifieri naħseb huwa evidenti li hemm xi ħaġa differenti fil-attitudni fil-players Maltin. Naħseb il-Markolini rridu ntuħ iċ-ċans li jilab fl-Small Nations kif lab Manġa. Manġa fl-Small Nations ġab riżultati tajbin. Imma meta ġi fil-gruppi, lajna 7-6 jew 7-7 wkoll. Insejt ma' min. Lajna tilfet kbar, però ġibna riżultati wkoll pożittivi ma' timijiet iktar minna. U kien hemm wirjiet tajbin ukoll. Pereżempju, anke ma' Markolini, l-aħħar logħba li labna mal-Ukrejn kienet pożittiva, ġifieri. Alright. Jiena iktar qed nagħmel enfasi fuq il-performance mill-riżultat. Jew waħda mill-affarijiet li nixtieq li rridu nħarsu l-futur ukoll. Għax aħna ix-xogħol issa ħajkun nidħol daqsxejn fid-dettall fuq il-coach Manġa li ninżalu l-kappell, però il-coach Manġa sab bażi tajba ta' players tilejn mit-tim nazzjonali li introduċihom Rejza Farrugia. Bħal Imbonk, bħal Satarjano, dawn kollha bdew jitrenjaw man-national team fi żmien meta kien hemm jien. Kien għadhom under 19, kien jitrenjaw mal-kbar man-national team. Ġifieri u Rejza Farrugia s-sogra wkoll introduċa ċertu players kien għadhom żgħar. Manġa kompla fuq dak li ħalla Rejza Farrugia. Ġifieri x-xogħol tajjeb li għamel Rejza kompla fuqu. Issa, il-kwistjoni ta' Manġa, nut li noqdu ngħidux Manġa, x'kieku ma ġarax li ġara, Manġa għadu coach tat-tim nazzjonali naqblu. Possibbli. Ma rridux ninsew illi kien hemm l-opportunità illi Malta titla fil-Lega ċeta Nations League iżda ġara li ġara mal-Estonja sfortuna. Però Antonello, forsi nieħu vantaġġ li Winston illum. Anka kif semmejt li għandu l-esperjenza ħadem ma' timijiet nazzjonali Maltin u mal-istaff tekniku f'Taqali. Jiena li t-tim nazzjonali jingaġġa coach bħal Davis Manġa li coacha fis-Serja A dik rajta punt pożittiv. Però mbagħad minn naħa l-oħra sa ma rridx ninstema' lina forsi xi wieħed minn dawk li anti Markolini, ġvina m'għandix anti Markolini, ġast nimxi fuq il-fatti. Markolini s-CV tiegħu ma kienx daqshekk riċ bħal ta' Manġa. Allura għalfejn mbagħad l-MFA tagħżel li tmur għal coach li ma kindux l-esperjenza laqas internazzjonali u mwarbu fil-ġemp coaches Maltin li issa dal-aħħar anke jagħmlu l-UEFA Pro bħala license. U l-MFA tisħaq ħafna fuqha li anke biex tikkoċja Premier League ikollok il-UEFA Pro u inti Winston naf li għamilta ovvjament. Ġifieri jiena biex imur għal coach Taljan li da qatt ma kkoċja f'ċertu livell kont imur għal coach Malti. Jiena li hemm kwalità ta' coaches Maltin li jistgħu anke jagħmlu. Jiena naħseb għax l-ewwel semmejtu l-Camoranese li ninżalu l-kappell bħala plejer. Da kif qed inti rebaħ World Cup kien mal-Juventus jiġifieri plejer kbir. Imma bħala coach da jikkoċja miegħi hawnhekk ġo Malta. Jiġifieri jien naħseb illi il-coaches tajbin li huma vera coaches naħseb jibqgħu fl-ambitu ta' pajjiżhom fejn labu u fejn kienu. Naħseb illi laqa Roberto coach Malti dik hija xi ħaġa li iktar jista' jispjega il-President tal-MFA għax hu il-persuna li flimkien mal-eżekuttiv u mal-buro għandu jieħdu deċiżjonijiet tagħhom. Naqbilx jew le minutli. Jiena naħseb illi fi żmien illi meta kien hemm aħna konna pool ta' coaches Maltin kien hemm Rejza Farrugia u Branko Nisevic fin-national team. Silvio Vella fl-under 21 kont under 19 u Noel Turner fl-under 17.
Jien naħseb illi f'dak iż-żmien fit-transition period meta ġie Manja, naħseb illi kieku kien hemm il-mument illi Davis Manja l-ewwel ra x'kapaċi nagħmlu aħna l-coaches Maltin u mbagħad jiġġudika kien tkun storja oħra. Mhux ġie u bil-Malti qaċċat ras il kulħadd kważi mill-coaches Maltin li kien hemm. Imma jien meta tkellimt miegħu u wara x-xewqa illi ikollu coach fl-Under 19 li diġà jafu jiena aċċettajta bl-umiltà kbira. Di opinjoni tiegħu stajt kont jien fil-pożizzjoni tiegħu. Però naħseb għal futbol Malti kieku dal-coaches kieku aħna bqajna hemmhekk. Forsi llum għandna filosofija ftit aħjar jew nafu aktar xirridu fuq l-isfera internazzjonali għalkemm kellna esperjenza wkoll. Forsi kien ikun hemm iktar kontinwità, mhux spiċċa coach. Fl-Under 19 kien hemm coach Taljan, spiċċa, ġabu coach Portugiż, spiċċa. Issa għamlu l-Paul Gatt li kien fl-Under 17 u spiċċa mill-Under 17 u reġa' daħal. M'hemmx dik il-kontinwità, imma dak kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, kulħadd jagħmel dak li jaħseb li hu tajjeb. Fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet fuq il-coaching staff ta' għali l-MFA toħodha. Jiġifieri vera u pool ta' coaches Maltin li nemmen li kapaċi u titkun vera preparat illum biex tikkoċa fil-Premier, però naħseb illi il-Markolini jridu ntuħ ċans ukoll. Naħseb jien fl-opinjoni tiegħi. Fil-fatt, forsi l-sfortuna ta' Markolini kienet il-fatt li għonak nitkellem fuq fattur strettament tekniku ġi fil-grupp fejn n-serta kien l-Italja u l-Ingilterra ġuftimijiet l-Ingilterra li huma wieħed mill-favoriti skont il-kodba tal-imħatri li saħan sitra jirqu UEFA 24, l-Italja illi minkejja li forsi mhuwiex tim illi kien ftit ta' żmien ilu ma xorta kien tirrispetta l-fatt li dawn huma 4 darbiet Champions tad-dinja u darbtejn Champions tal-Ewropa u timijiet bħal Maċedonja u l-Ukrajna li għandhom diversi players li jilagħbu fil-kampjonati ewlenin fl-Ewropa. Kumment illi għaddilna Klomar Brinkat. U li Jordan għandaħallilek fija issa li ma tilabx lil De Gabriele, għalfim ovvjament il-coaches fil-fri li titkellmu, li ma tilabx lil Jurgen De Gabriele ma tim nazzjonali Malti huwa insult. L-aħjar plejer tekniku flimkien ma Teddy Tewma. Jonathan, inti li wkoll għandek kuntat kontinu tista' tgħid ma' Jurgen, kif taradi? Fimni, da kulħadd għandu l-opinjoni, naf l-opinjoni tiegħi hija deċiżjoni vera stramba, ġifieri naħseb Jurgen kulħadd jaf xi kwalità għandu xi kwalità jippossiedi bħala plejer. Huwa plejer li tik huwa plejer intelligentissimu ħafna ġifieri. Ġifieri apparti l-abilità teknika li għandu huwa plejer li jaf jiġri fl-ispazju, jaf meta għandu jagħmel ġirja, jaf kif għandu jagħmel ġirja. Ġifieri hemm plejers fit-tim nazzjonali fuq quddiem li jtuk ċertu tip ta' logħba, però naħseb jiena l-istil ta' futbol li jista' jtik Jurgen ovvjament bħala attakkant ma naħsibx li hemm ħafna players fuq quddiem Maltin li jistgħu jagħtu dawk l-options lil coach nazzjonali, però ovvjament fl-opinjoni tiegħi kif diġà tiegħi deċiżjoni stramba ma tantx nista' nifhimha ġifieri. Dikka fil-fatt hija waħda mill-punti l-ħafna partitarji tal-futbol lokali Roberto, tattikament kif taradi ħansejħlek no choice ta' De Gabriele? Jiena naqbel ma laqal Jonathan, ġifieri jiena għandi rispett kbir li Jurgen naf it-talent li għandu, għalkemm sfortunatament kien sofra injury serja. Fimni hija mistoqsija li diffiċli ssib ġiba liha. Ma ovvjament mhux bħala pajjiż kif qal tajjeb Winston aħna limitati ħafna
l-għażliet li jkollu l-coach nazzjonali huma limitati u meta jkollok plejer bħal Jurgen li ovvjament jitħalla fuq il-bank regolarment mat-tim nazzjonali toħloq ċertu dilemma u anke mistoqsijiet għalfejn dan il-plejer mhux jiġi kkunsidrat li jibda mal-ewwel 11. Ovvjament jista' jkun li forsi fajnej Markolini jippreferi striker li forsi fiżikament huwa aktar b'saħħtu milli huwa aktar veloċi. Issa ovvjament jiddependi xi tip ta' tattika jkollu f'moħħu l-coach u stil ta' logħob. Però naħseb li għal pajjiż bħalna, plejer bħal Jurgen, għandna nużaw il-potenzjal kollu tiegħu. Anka pereżempju ngħidu ma jibdix mal-ewwel 11 għax dan m'hemm nebda regola li plejer bil-forsi tibda mal-ewwel 11 mat-tim nazzjonali. Però ma tantx qed jiġi utilizzat laqqas bħala sostitut. U dik hija wkoll mistoqsija li forsi wieħed tajjeb jipprova jsib tweġiba liha. Għax nemmen li orajt jekk ma jibdix mal-ewwel 11 imma sma l-aħħar nofsija, speċjalment nkunu minn taħt, ma timijiet li forsi huma tamparni u ftit aħjar minna, hemmhekk coach għandu jieħu riskju u plejer bħal Jurgen li kapaċi jbiddillek il-logħba minn fuq il-bank iddaħħlu tieħ l-aħħar nofsija u mhux jilgħab ftit minuti u nkella ma jilgħab xejn. Dawn huma mistoqsijiet li ovvjament kull coach jinterprethom differenti, però naħseb l-unika bniedem li sejtina risposta li huwa Markolini. Dawa wis, mela, Roberto, nibqgħu naqra flimkien jiena u ntissa li tajb li nagħtu naqra ħarsa wkoll ħafifa biex nkunu koprejna il-kampjonati kollha x'inhu jiġri fil-kampjonati nazzjonali amatorjali naraw naqra klassifiċi kif bħalissa ta' żewġ sezzjonijiet. Sezzjoni A, Rabat Ajax 14, imtarfaw Rendi 13, Brentford St. Peter u Pembroke 12, imqabba u Santa Venera 9, Mellieħa 7, Fejra Tornadoes ukoll bl-istess punti 7, Kalkara 4, Siġġiewi u Imdina Knights 1, fil-waqt illi fil-sezzjoni B għandna l-Implar u l-San Juan bi 13 punt, Marskala u St. George's bi 12, Ormi 10, Gargur Kirkop 7, Dingley Swallows 4, Vittoria Stars 16 biex 3, 10 xejn. Żewġ kampjonati fejn jidru bilanċjatissimi anki Roberto fid-dawl tal-fatt li hemm ħansejħla hekk, ma nafx jekk tix insejħilha inċentiva jew deterrent li darba klab wieħed biss minn kull sezzjoni għajtla. Jena ħanibda minn spunti oħra Antonella, meta ħanisni daw il-klassifiki ta' żewġ sezzjonijiet inħoss fi tweġa ta' qalb li nara timijiet bħal Imdina. U għaxa, jena kelli passat ma' kemm bħala plejer u kemm bħala coach ma' għaxa li jinsabu fil-qiegħ tal-klassifika. Imdina meta jinkont nikkoċja tertu second division. Kon niftakarhom klabb organizzat ħafna, klabb li xi kultant tibża taffrontaħ għax kien ikollhom skwadra veru b'saħħitha. Ovvjament li tarahom fil-qiegħ tal-klassifika toħloq ftit ta' weġa' u anke l-istess ħaġa l-ħalaxa. Ovvjament nitkellem b'mod personali. Però iż-żewġ sezzjonijiet jidhru qishom simili ħafna, ġifieri f'sezzjoni minnhom għandna 5 timijiet li jinsabu f'distak ta' 2 punti u s-sezzjoni l-oħra pratikament għandna 5 timijiet li jinsabu f'distak ta' 3 punti. Ġifieri ovvjament hemm ċertu bilanċ għat-tim li eventwalment ħajrbaħ is-sezzjoni u kif qed tajjeb inti jiġi promoss. Ovvjament imġar kienu msemmija li ħajkunu fost isfidanti f'sezzjoni B u s'isset jikkonfermaw il-potenzjal tagħhom meta huma l-unika tim unbeaten li hemm f'din is-sezzjoni. Min-naħa l-oħra f'sezzjoni A għandna l-ġirien tagħhom Rabat u Mtarfa, kombinazzjoni 3 timijiet li jinsabu fl-istess żona tal-pajjiż li jinsabu flimkien mal-Rendi fl-ewwel 3 pożizzjonijiet. Sorprendenti fl-opinjoni tiegħi huma Mtarfa. Mtarfa kemm ilhom li twaqfu rari iċċalenġew għal tal-kampjonati jew għal xi promozzjoni. Din is-sena jidher li għaqdu tim tajjeb, qegħdin ma ta' quddiem s'issa. Ovvjament bħalma tkellimna kemm fuq il-Premier League u kemm fuq
iċ-challenge dik għadu kmieni ħafna biex wieħed ovvjament ikun jista' jagħmel il-konklużjonijiet tiegħu. Grazzi, Roberto, ekku kol koprejna il-kampjonati minuri kif ġustament għanna għanfi nħobbu li namlu kol hija policy ta' din il-paġna li sew il-kampjonati minuri kif kol il-kampjonati ta' zazax fejn possibli ntuhom ukoll l-ispazju tagħhom ringrazzjaw ukoll daw kollha li jsegwuna anki minħabba dawn il-kampjonati kif ukoll lil dawk li jaħdmu wara l-kwinti biex iżommu speċjalment fejn il-kampjonati taż-żgħażagħ iżommuna aġġornata nkun nistgħu noħorġu riżultati malajr kemm jista' jkun. Jonathan, lura għal Hibernians. Problema illi diġà diskutejna u li xi nerġa' naqbad fuqha hija n-nixfa ta' goals. Fil-fatt kontra Gurja United, Hibernians skurjaw goal wara 4 lobiet illi għal tim bħal Hibernians hija xi ħaġa naqra kbira. Qed isir biex tiġi indirizzata il-problema minn dak li Ovvjament, aħna ovvjament il-figuri u l-fatti juru dak li għadek kif id-diskrivejt, il-gows mhux qegħdin jaslu, ovvjament kif spjegajt qabel jista' jkun hemm diversi raġunijiet għal xiex din hija l-problema. Qed naħdmu bisħieħ fit-taħriġ tagħna, jiġifieri ovvjament kulħadd xamm għamel kmiem, kulħadd qed tipprova jindirizza din il-problema li għandna, ovvjament ma tistax inti in-nixfa ta' goals li t-tim tal-Hibernians għandu forsi bħalissa f'dawn l-aħħar 5 lobiet titfaħħa fuq settur wieħed tat-tim, jiġifieri mhix kwistjoni hija kwistjoni ta' l-attacking department biss, hija kwistjoni tat-tim kollu. Jiġifieri għax ovvjament strikers ikollhom iċ-ċansijiet tagħhom, midfielders ikollhom iċ-ċansijiet tagħhom, defensuri ikollhom iċ-ċansijiet tagħhom minn set pieces hija xi ħaġa qed niddirizzaw bħala tim wieħed qed inxammru l-kmiem qed naħdmu iktar fit-training jiġifieri u nittamaw li ovvjament dak li qed nagħmlu fit-training issa nieħdu l-frott tiegħu f'dawn il-lobiet li ġejjin. Mela, nissa nħarsu naqra wkoll il-qudiem. Nibdew naslu għal-parti konklusiva ta' dal-programm. Winston, fil-lobit li jmiss ma nistax lok ser tilabu kontra Hamrun Spartans li għal-loba li jmiss u kol kontra Florjana li dik il-loba infatti ser tkun l-aħħar loba, letteralment l-aħħar loba qabel ma mmorru għal-waqfa tal-miliet. Kemm ser jgħid fuq l-ambizzjonijiet li ser ikolkom tal-lista ġun daw iż-żewġ konfronti? Konfronti mhux il-Ħamrun u l-Furjana biss, għandna żewġ konfronti oħra wkoll li Għandkom huma żewġ konfronti oħra. mal-Gżira u ma' Santa Luċija. Kull konfront hemm 3 punti għalih. Jiġifieri issa aħna nimxu logħba. Aħna l-ewwel logħba l-iktar logħba importanti issa li ġejja logħba mal-Ħamrun. Ninsabu bħalissa qed naħdmu nippreparaw mhux għalija biss għall-4 logħbiet li ġejjin. L-ewwel challenge huwa l-Ħamrun, nafu li ħadd logħba jibsa, ħanilagħbu kontra Champions, ħanilagħbu kontra tim li naħseb fl-opinjoni mhux tiegħi biss ta' kull min isegwi l-futbol Malti. L-iktar tim li huwa attrezzat kemm bħala players, jiġifieri players Maltin kollha fit-tim nazzjonali, barranin ta' ċertu livell. L-Ħamrun kulħadd jaf x'inhu mal-Ħamrun, però aħna ħaninżlu hemmhekk, ħanagħmlu dak kollu possibbli ħan nippruvaw li nerbħu l-partita wkoll, jiġifieri qed nippreparaw, qed naħdmu kemm għal dik il-logħba anke l-logħbiet li ġejjin. Il-logħba tal-Furjana fadlilha kważi xahar, jiġifieri jistgħu jinbidlu ħafna affarijiet, nitilfu l-forma l-Furjana ma tistax tgħid. Jiġifieri għadu kmieni wisq, però aħna wara l-logħba tal-Ħamrun żgur li l-iktar logħba importanti hija l-logħba tal-Gżira, jiġifieri rridu nimxu logħba. Issa naraw dal-4 logħbiet fejn it-tim ħajkollu test u naraw dat-tim kif inhu bħalissa sa fejn naħsbu li nistgħu naslu. U mbagħad nagħmlu l-homework tagħna f'Jannar.
Min-naħa l-oħra, Jonathan dal-erba' logħbiet li jmiss għall-Hibernians ser ilqawhom kontra Fajri. U mbagħad għandkom żewġ konfronti importanti fil-fema tiegħi kontra Slima Wanderers team li jħobb itellef il-punti lil Hibernians u rivali eterni Valletta qabel ma mbagħad tim ta' Franco Nisevic jiltaqa' ma' Mosta fl-aħħar logħba qabel il-waqfa tal-miliet. L-aspettattivi tiegħek fuq daw l-erba' logħbiet, speċjalment il-żewġ logħbiet mistennija kontra Slima u Valletta. Le, u ma fimni, kull logħba hija importanti, kull logħba ovvjament hija fiha 3 punti xi jintrebħu, ġifieri speċjalment għas-sitwazzjoni tagħna, aħna ovvjament l-ambizzjonijiet li għandna irridu niġbru l-punti minn kull logħba. Qed nimxu logħba ġifieri, nafu li kull tim jista' ovvjament itik logħba. Ma kull tim tista' titlef il-punti, ma kull tim tista' terbaħ il-punti. Fuq dawk iż-żewġ logħbiet li semmejt ovvjament tista' tgħid ovvjament ikunu iktar forsi mistennija, però iż-żewġ logħbiet l-oħra huma importanti daqs dawk iż-żewġ logħbiet li hemm kontra Slima u kontra Valletta. Ġifieri rridu nimxu logħba b'logħba, ovvjament niġbru kemm jista' jkun punti minn dawn l-erba' logħbiet li ġejjin. Roberto, kummenti konklusivi minn naħa tiegħek? Ejna kif tkellimna matul dan il-programm, sissa kif għedna jidher li ħajkun kampjonat bilanċjat, għandna Ħamrun u Florjana li bdew tajjeb huma l-favoriti li jiċċellinġew għall-kampjonat, għandna timijiet oħra li stennejna li ħajċċellinġew però kellhom bidu pjuttost negattiv u għandna timijiet li forsi kellhom bidu pożittiv u sorprendew għandna Marsa Xlok, Sliema u anka Naxxar għalkemm mhux qegħdin mat-timijiet ta' fuq. Wieħed ovvjament qed jistenna u jara ovvjament kif ħajkun l-andament tal-kampjonat fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Kollox jista' jinbidel, il-futbol huwa imprevedibbli, però naħseb l-ewwel indikazzjonijiet il-klassifika qed tibagħthom ċari. Mela, grazzi lilek Roberto, grazzi wkoll lil Wilton u lil Jonathan tal-li attendejtu għal-programm tal-lejla. Grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, il-Katalan u Green Breaker, nħeġġixkom ukoll tużaw is-servizzi ta' dawn l-sponsors il għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lilna nkomplu intellaw programmi ta' dan il-livell li qed intellaw. Mela, għandna xi ftit avviżi x'intukom, għandna wkoll aħbar tajba li ser ukoll għandi l-pjaċir li nħabbar il-lejla. Mela, fit-tmiem il-ġimgħa ovvjament nistanna l-waqfa internazzjonali, il-programm jibżgħu ser jaqa' ftit, biss nhar it-tnejn fit-8:30 ser ikollna programm speċjali mis-sensiela botta u risposta li matulu sejrin jiena u Andrew Zarb niddiskutu il-Grand Prix ta' Las Vegas tal-Formula 1. Volli il-kumment ta' għat-telliqa mus se joħorġu ħadd filgħodu, ma se jsir programm speċjali it-tnejn fil-għaxija u jekk ma jinqala xejn, għandi l-pjaċir nħabbar illi miegħi huma Andrew nhar it-tnejn li ġej ser ikollna lill-ex ġurnalist ta' Mediaset, Guido Schittone, illi ser jingħaqad magħna biex l-ewwel qed nitkellmu ftit fuq il-Grand Prix ta' Las Vegas, ukoll nitkellmu naqra fuq il-Formula 1 in ġenerali. Fi żmien ukoll Schittone kien jikkummenta t-tliela għal Mediaset fuq fis-snin design ukoll, jiġifieri nhar it-tnejn fit-8:30 għandna programm il-dilettanti tal-Formula 1 nistedinkom issegwu nittama illi kollox imur sew ħalli anke aħna wkoll
bħala kamra sportiva nkunu nistgħu nilqgħu lil dan il-personaġġ mill-kamp tal-Formula wieħed fostna għal dan il-programm. Bħalhom ġimgħa kif tkellimna jien nerġgħu naqilbu għall-futbol fejn jien u Roberto ser ikollna panel mimlija għal programm ta' futbol Ingliż, Manchester City Liverpool, kif ukoll il-Knizi ta' Manchester United u Roberto naħseb nitfgħu naqra botta fuq Inter Juventus le? Il-ġimgħa d-dieħla wkoll. Xi naqra nitfgħu ta'. Għalkemm mhux biss xtef ngħidu li fl-Italja l-ewwel sitta se jiltaqgħu kontra xulxin folli għandna programm mimli daqs bajda. Inħeġġeġkom ukoll biex jekk tliftu l-programm titlu fuq YouTube ħalli ukoll il-programm tagħna ftit ora se jkun qiegħed disponibbli hemmhekk u ukoll jekk tliftu xi kontenuti passati tkunu tistgħu tarawna hemmhekk ukoll. Mill-bqija il-programm li jmiss huwa għada fis-sitta il-programm il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva ma' Lorjana Brinkat u sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-każ tiegħi tnejn filgħaxija jiena Antonello Bella ma tfadali xejn ngħidilkom grazzi tal-kontu għana l-lejla, il-lejl tajjeb, ħudu ħsieb u nisperaw li nhar it-tnejn kollox imur sew għal mawra tal-ġurnalist Taljan Guido Schittone fuq il-netwerk tagħna. Ħudu ħsieb. Botta u risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.